Issa anke l-qorti qed tikkonferma li Roberta Bela għandu l-pis fuqu biex ikun u li jġib lura il-miljuni misruqa mid-dil tal-isptarijiet. Iżda f'każ li dan ma jseħħx il-flus jinġibu lura biss permezz ta' bidla fil-gvern. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara li l-qorti ta' deċiżjoni fil-kawża kontra l-Avukat tal-Istat Chris Soler fejn ġie dikjarat illi l-Avukat tal-Istat għandu bżonn il-permess tal-Prim Ministru biex jaġixxi. Ġala darba, il-Prim Ministru Roberta Bela ma jridx juħsib illi jġib flus il-poplu Malti lura. Ġala darba l-Avukat tal-Istat ukoll ma għamilx dan u sal-qorti qaltilna li jista' jimxi biss fuq istruzzjonijiet ta' Roberta Bela tal-Prim Ministru. Dak ifisser illi llum għandna sitwazzjoni fejn jidher illi l-flus tal-poplu Malti jistgħu jiġu biss lura meta ikun hemm gvern nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar illi sfortunatament Roberta Bela għadu sal-lum jirrifjuta li jiftaħ dawn il-proċeduri u għadu jiddefendi lil dawk illi serquna u frodawna. Issa, fi kliem Bernard Grech, għana il-konferma wkoll li l-unika mod kif nistgħu nġibu flusna lura huwa billi jkun hemm bidla fil-gvern. Aħna għandna obbligu li il-Prim Ministru, il-Gvern falla lill-Istat Malti, anki l-Avukat tal-Istat falla lill-Istat Malti huwa biss il-Partit Nazzjonalista li se jibqa' jaħdem biex mill-gvern ikun jista' iva iġib flus il-poplu Malti lura. Barra l-qorti il-kap tal-Partit Nazzjonalista sqar illi la darba Roberta Bela jibqa' jinsisti li jabdika mir-responsabilità tiegħu millum il-qudiem il-Partit Nazzjonalista se jżid il-ħidma tiegħu biex jassigura li jkun hawn gvern ġdid illi lest jiġġieled għall-poplu Malti u Awċi u biex iġib lura flus il-poplu.